Sherin Sultana, il-kuratur tal-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija ta' Malta. Illum qegħdin hawnhekk biex nitkellmu fuq oġġett minn żmien il-preistorja illi forsi ħafna minnkom anke jekk forsi ġejtu żuru l-mużew għax tinteressakom dak il-perjodu jista' jkun illi forsi laqas biss innotajtuh ġol-vetrina. Normalment meta wieħed jitkellem fuq il-preistorja u jitkellem fuq l-istatwi, l-iktar statwi li jiġu f'moħħhom huma l-mara rieqda u l-istatwi l-oħrajn li huma assoċjati mal-perjodu tat-tempji. Però din l-istatwa partikolari hija differenti mill-oħrajn kif se nkunu qegħdin naraw. Dan l-oġġett li huwa pjuttost żgħir, fil-fatt ma fihx iktar minn 2 ċentimetri, huwa magħruf bħala il-koppja manqa. Bl-Ingliż ngħidula the embracing couple. Dan l-oġġett instab fit-tempji ta' Tarxin. Ta' min wieħed jgħid li t-tempji ta' Tarxin huwa wieħed mit-tempji megalitiċi li għandna f'Malta, għandna oħrajn bħal Ħaġar Qimu l-Imnajdra u anke ovvjament il-Ġgantija Għawdex illi jiddataw għall-perjodu tan-Neolitiku. Il-perjodu Neolitiku mill-bidu jibda fis-sena 5900 qabel Kristu u jibqa' sejjer, però dawn it-tempji megalitiċi inbnew għal madwar is-sena 3600 qabel Kristu u baqgħu jiġu użati għal fuq minn 1000 sena. Fihom sibna diversi oġġetti illi jindika illi dawn il-postijiet megalitiċi hemm indikazzjoni li kienu użati kif edna għal fuq minn 1000 sena, jista' jkunu għal skopijiet differenti. Għadna sal-ġurnata tal-lum ma nafux eżattament għalfejn kienu jintużaw. Ovvjament hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq il-perjodu preistoriku, ġifieri dak huwa diffiċli li ngħidu eżattament x'kienet jiġri dak iż-żmien u għalfejn kienu qegħdin jiġu użati dawn il-postijiet megalitiċi. Li nistgħu ngħidu żguru illi dawn in-nies użaw ir-riżorsi kollha li setgħu isibu biex jibnu dawn il-postijiet megalitiċi u anke użaw riżorsi oħra biex ikunu jistgħu jiddekorawhom dawn il-postijiet u anke ħallew oġġetti ġo fihom. Wieħed mir-riżorsa illi kienet tintuża estensivament f'Malta, apparti l-ġebla li għadna sal-ġurnata tal-lum anke nibnu l-bini tagħna, huwa l-fuħar, huwa t-tafal. It-tafal huwa riżorsa naturali Malta u minnha kienu jagħmlu diversi oġġetti, fosthom din il-figurina ż-żgħira. Dan l-oġġett bħalma diġà semmejna għoli 2 ċentimetri biss u jekk wieħed iħares fil-viċin ikun jista' jara 2 min-nies manqa. Wis probabbli anke qegħdin jitbewsu, diffiċli tgħid. Però dan l-oġġett huwa partikolari u anke il-favorit tiegħi minħabba l-fatt illi qed jurina l-element uman ta' dawn in-nies. Xi kultant aħna meta naħsbu fuq il-perjodu preistoriku u naħsbu fin-nies li bnew il-binijiet megalitiċi li għandna tendenza li naħsbu fuqhom bħala nies lavaġ, dawk li ngħidulhom aħna il-cavemen jgħixu fl-għerien u mhux eżattament b'ħafna komunikazzjoni u hekk. Però tajjeb illi ngħidu, ġifieri dan l-oġġett hawnhekk qed jurina 2 min-nies manqa, dawn kienu nies bħalna, nies bi bżonnijiet fiżiċi bħalna, nies b'emozzjonijiet bħalna. Huwa partikolarment għalhekk li huwa l-oġġett favorit tiegħi. Ħafna kif qed qabel, ħafna nies forsi iktar jassoċjaw il-preistorja ma' statwi li iktar nafu bihom u li huma aktar magħrufa, però dan l-oġġett partikolari jala qisu il-perjodu tat-tempju b'mod li nistgħu ngħidu isma' dawn kienu nies bħalna. Ma kellhomx ir-riżorsi li għandna aħna llum il-ġurnata, però naħseb illi minkejja l-fatt li ma kellhomx ir-riżorsi li għandna aħna llum, xorta irnexxielhom ħallulna legat ta' kultura qawwija li aħna l-Maltin żgur għandna għalfejn inkunu kburin biha.